Kollox lest biex fl-ewwel jum tas-sena issir il-Maratona Festa ta' Ġenerożità b'risq id-Dar tal-Providenza. Maratona importanti biex din id-dar tkompli tagħti l-għajnuna lil aktar minn 100 resident bi bżonnijiet speċjali. Dan apparti residenzi li d-Dar tal-Providenza fetħet fil-komunità. Kull sena biex tibqa' topera, id-Dar tal-Providenza tiġi bżonn 4.5 miljun euro. Għalhekk din il-maratona fl-ewwel ġurnata tas-sena hija importanti ħafna, kif jispjega d-direttur tad-dar Fader Martin Mikallef. Id-Dar tal-Providenza għandha bżonn ħafna flus, 4.5 miljun euro fis-sena biex tkun tista' tkompli toffri servizz residenzjali individwalizzat li jirrispetta drittijiet u d-dinjità tal-persuni li għandhom bżonn is-servizzi tagħna, u għalhekk inħeġġu lill-poplu Malti u Awċi biex għal darb'oħra jkompli juri x'qalb kbira għandu billi jaħseb ukoll fid-Dar tal-Providenza. Matul il-Festa ta' Ġenerożità li se tkun qed tixxandar fuq l-istazzjonijiet kollha tat-televiżjoni fosthom Net Television, apparti d-donazzjonijiet tal-pubbliku se jsir irkan ta' bċejjeġ ta' arti tal-fuq minn 100 artist Malti u barrani li ġew offruti b'xejn lid-Dar tal-Providenza. Din is-sena għamilna diversi xogħlijiet, komplejna nagħmlu xogħol ta' manutenzjoni fid-djar kollha li għandna, llum għandna wkoll 4 djar fil-komunità u waħda mill-proġetti kbar li għamilna din is-sena kienet dar oħra fil-komunità li kellha jrid niftħuha fl-anniversarju tal-50 sena minn meta daħlu l-ewwel residenti fid-Dar tal-Providenza. Din is-sena li ġejja se nkunu qed niċċelebraw dan l-avveniment. Din id-dar hija fil-Balluta u issa nistgħu ngħidu li kważi hija lesta. Barra minn hekk ordnajna wkoll u bdejna ninstallaw diversi liftijiet biex inbidlu liftijiet li issa qdiemu u ovvjament ukoll lift ġdid fid-Dar tal-Balluta li tant kellu bżonn u kellha jrid is-sena d-dieħla wkoll se nkunu qed ninstallaw lift ieħor fid-Dar Żernieq li wieħed mill-proġetti tas-sena d-dieħla se jkun ir-refurbishment ta' din id-dar. Ix-xandira se tibda b'qudiesa fid-9 ta' filgħodu mill-Arċisqof Charles J. Scicluna fil-kappella tad-Dar tal-Providenza u tibqa' sejra sa nofs il-lejl. Wieħed jista' jċempel jew iżur id-Dar tal-Providenza biex jagħti d-donazzjoni tiegħu u jgawdi l-atmosfera tal-Festa ta' Ġenerożità.